Jena Marka Milleri, kif tafu ħafna, u ħankun qiegħed magħkom għal dawn it-3 sigħat nitkellem fuq l-istorja ta' Malta u x'wassal għas-sitwazzjoni u l-preżent u l-affarijiet tal-ġurnata tal-lum. Ġest waqqafni. Right? Ovvjament, il-korruzzjoni u t-tmexxija ta' pajjiż b'intenzjonijiet korrotti, b'intenzjonijiet biex wieħed jipproteġi l-dak u l-ieħor u biex isir sinju, għandha konsegwenzi serji ħafna. Il-problema u l-iżball li sar fi snin 70 huwa il-tolleranza u l-permessibilità tal-korruzzjoni u r-rent seeking fuq skala enormi.